F'mass meeting li ġaffet mimmu l-Kongress Storiku tal-Partit Laburista, l-mexxej Laburista Joseph Muscat saħaq li bi gvern ġdid pajjiżna għandu ċertezza ta' bidla u fl-istess ħin bidla li ġibet ċertezza. Il-Partit Laburista se jġib 5 snin ta' ċertezza, tranquillità u stabilità. Jekk il-poplu Malti wawċi jażilna biex jagħtina l-unur, id-dover, ir-responsabilità illi nkunu qegħdin inservuh qed ngħidulu. Għandek ċertezza ta' bidla. U bidla li minna innifisha iġġib iċ-ċertezza. Il-bidla li se jkun qed joffri gvern ġdid se tkun bidla kompletament differenti mill-bidliet li ġab il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fl-aħħar 4 snin, bidliet li Joseph Muscat elenka fid-diskors tiegħu. Biddel il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Biddel il-power station. U biddel il-flus li jieħu butu stess u sħabu tal-klikka. Spikka l-messaġġ tal-mexxej Laburista favur futur fejn hu li jedna jkunu kburin li twildu f'dan il-pajjiż. U dan huwa l-moviment tal-Għaqda Nazzjonali li ħajmexxi l qudiem lil poplu Malti wawċi wieħed flimkien kulħadd ħaġa waħda, triq waħda, għat-kabbir ekonomiku, għal xogħol aħjar, għal livell tal-għajxin aħjar, biex uliedna ikunu kburin li huma Maltin, kburin li għartwelidhom qed tagħtihom ix-xogħol li xraqilhom, kburin li f'pajjiżna jistgħu jrabbu familja, kburin li dinartna reġgħet qamet fuq saqajja u terġa' tqum fuq saqajja. Tkellem dwar il-prijoritajiet ta' gvern ġdid li se jkun qed jired pajjiż li għandu fost l-ogħla kontijiet tad-dawl fl-Ewropa kollha. M'hemmx tidwir mal-kliem. Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dan se nagħmluh b'mod realistiku u responsabbli. Ħatkun priorità assoluta. Joseph Muscat saħaq li meta qed jgħid li se jnaqqas il-kontijiet mhux se jkun qed jilgħab il-lob ta' ħaddieħor billi jżid taxxi oħra. Joseph Muscat qal li l-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista huwa konxu mill-problemi finanzjarji li għandu pajjiżna iżda mhux se jaqta' qalbu. Il-Partit Laburista se jwettaq dak li jwiegħed. L-għażla fl-elezzjoni ġenerali li ġejja se tkun bejn il-passat u l-futur. Għażla fejn hemm fuq naħa minnu diviż huwa diviżiv, min huwa maqsum u jrid jaqsam. U minn naħa l-oħra aħna li aħna maqudin tim wieħed u rridu naqdu lil dan il-pajjiż flimkien għax hekk biss jista' jkollna s-soluzzjoni għall problemi għall ġej. L-anaħħari ta' gvern ġdid jisħaq Joseph Muscat huwa l-ħolqien ta' middle class ġdida. Nerġaw nibnu middle class ġdida li tassigura il-futur tal-familji, il-futur tal-negozji, il-futur tal-pensjonanti, il-futur tal-ħaddiema, il-futur tal-self-employed, il-futur tal-familji tagħna u ħajkun futur li għaqadna.